Il-video ser issibu il-ċiviltajiet l-aktar importanti antiki li kienu jeżistu fil-Mediterran. L-ewwel topics li ser niddiskutu huwa rigward l-Eġittu tal-qedem. L-Eġizzjani tal-qedem kienu jgħixu ma' xmara Nil. Din ix-xmara kienet l-uniku mezz ta' għajxien tagħhom għax il-bqija tal-pajjiż kien deżert. Iżda għalkemm in-nies kienu jgħixu ma' xmara, xorta ħallew fdalijiet impressjonanti fid-deżert. L-aktar fdalijiet importanti huma l-piramidi. Il-piramidi kienu jinbnew sabiex fihom jindefen il-Farawni li kien ir-re tal-Eġittu u membri oħra tal-familja tiegħu. L-Eġizzjani kienu jagħtu importanza kbira lill-mewt. Kienu jemmnu li biex persuna timxi għal ħajja li jmiss kien jeħtieġ tieħu kollox magħha fil-qabar, inkluż il-ġisem. Għalhekk l-Eġizzjani kienu jippreservaw il-ġisem mejjed f'forma ta' mumja. Mela għalhekk fil-piramidi kienu jkun hemm il-ġisem tal-Farawni immummifikat flimkien ma' diversi oġġetti fosthom deheb, fidda, ħaġar prezzjuż u anki ġojjelli. Minħabba dawn l-affarijiet prezzjużi, il-piramidi spiss kienu jiġu misruqa. Għalhekk ġewwa xi piramidi kienu jsiru qishom bħal labirinti biex il-ħallelin ma jsibux dawn l-oġġetti prezzjużi. L-ewwel piramidi nbnew madwar 2700 sena qabel Kristu. B'kollox sibna madwar 80 piramida. Meta nbnew, il-piramidi kienu jidhru ferm differenti. Kienu miksija b'ġebel tal-Franka illustrat li kien ileqq fix-xemx u fid-dawl tal-qamar. Dan żgur li kien jimpressjona lil kull min kien iżur l-Eġittu. Il-kisja ta' barra nqerdet għax sekli wara ttieħdet biex jiżżejnu il-Moskej tal-Kajr. L-ikbar piramida li nbniet hija l-piramida ta' Giza. Meta wieħed iqis id-daqs tagħha li kienet għolja aktar minn 146 metru, din il-piramida nbniet fi żmien qasir, jiġifieri bejn 10 u 20 sena biss. Ix-xogħol kellu jsir malajr għax ridet tkun lesta qabel imut il-Farawni. Il-piramida ta' Giza nbniet billi ntużaw 2,5 miljun blokka ġebel li kull waħda minnhom kienet tiżen madwar 2 tunnellati u nofs. L-Isfinċ huwa wirt arkitettoniku ieħor tal-Eġizzjani. Dan ma nbenix, iżda huwa skulturat minn blokka waħda massiva ta' ġebel. L-Isfinċ għandu ras ta' bniedem u ġisem tal-jum. Fatt kurjuż huwa li l-Isfinċ għandu mnieħru mtajjar. Dan tkisser waqt il-gwerer Napoleoniċi fejn balla ta' kanun laqtet lil dan il-bini u kisritlu mnieħru. It-tieni suġġett li ser nitkellmu dwaru huwa l-Akropoli ta' Ateni. L-Akropoli hija belt f'Ateni, mibnija fuq sit magħruf bħala l-Blat tal-Qaddisa. Dan il-post huwa simbolu tal-Greċja tal-qedem. L-iktar post li jispikka mill-Akropoli huwa l-Partenon, l-ikbar tempju li hemm mibni f'din il-belt. L-għolja tal-Akropoli intużat bħala post fejn jgħixu n-nies minn żmien in-Neolitiku.
Dak iż-żmien kienu jadoraw ukoll ħafna allat tal-mitoloġija Griega fosthom Atena, l-alla tal-erf li minnha ħareġ l-isem tal-belt ta' Ateni. Fil-perjodu klassiku, jiġifieri fis-sena 450 qabel Kristu sas-sena 330 qabel Kristu, inbnew 3 tempji li minnhom il-Parthenon baqa' l-iktar wieħed famuż. Iżda kif inbena l-Parthenon? Fil-bini tal-Parthenon intużaw żewġ tipi ta' kolonni, id-Doriku u l-Joniku. Fil-pedamenti tat-tempju mbagħad hemm skulturi li jirrakkontaw stejjer mill-mitoloġija Griega. Fuq ġewwa tat-tempju kont issib fl-antik l-istatwa kbira ta' Atena li kienet il-belt kapitali tal-Greċja Antika. Wara li tkellimna fuq l-Akropoli ta' Ateni, issa jmiss li naqilbu fuq it-tempji Griegi ta' Agrigento. Il-gżira ta' Sqallija kienet ikkolonizzata mill-Griegi madwar is-snin 700 sa 800 qabel Kristu. Il-Griegi hawnhekk ħallew diversi fdalijiet fi Sqallija, inkluż it-tempji f'Agrigento. F'dan il-post insibu il-Wirt tat-tempji, fejn hemm diversi tempji iddedikati lill-allat differenti mill-mitoloġija Griega. Dawn it-tempji l-koll inbnew madwar is-snin 400 sa 500 qabel Kristu. Hemm diversi tempji Griegi f'Agrigento li jinsabu fi stat tajjeb ħafna. Eżempju ta' dan huwa t-tempju ddedikat lil Konkordja li kienet l-alla tal-qbil fis-soċjetà. Hemm tempji oħra mbagħad li ma tantx jinstabu fi stat tajjeb. Eżempju ta' dan huwa t-tempju ddedikat lil Hera li kienet l-alla ta' żwieġ. Dawn it-tempji ġewwa Agrigento huma importanti kemm għax għandhom valur storiku, kif ukoll minħabba li jattiraw ħafna turisti. Dawn it-turisti jiġġeneraw ħafna impjiegi u jħallu ħafna flus fi Sqallija. Dan ifisser li jagħmel sens li dawn is-siti storiċi jiġu preservati għax jagħtu kontribut kbir lill-ekonomija tal-pajjiż. Dan japplika wkoll għal diversi siti storiċi madwar id-dinja kollha. Wara li tkellimna fuq fdalijiet importanti tal-Greċja tal-qedem, issa jmiss li nitkellmu fuq Ruma u l-fdalijiet importanti li kellha. L-iktar fdal importanti ta' Ruma tal-qedem huwa l-Kolossew. L-isem propju tal-Kolossew kien l-Amfiteatru ta' Flavju. Dan bena fis-sena 72 wara Kristu. Il-Kolossew ħarsmu minn statwa enormi li kien hemm qudiemu. Fih 4 solari bi 30 arkata fit-3 solari ta' isfel. Kull arkata hija mifruda bil-kolonni. Fil-livell t'isfel jintuża kolonni ta' stil Doriku. Fit-tieni livell imbagħad jintużaw kolonni ta' stil Joniku. Fil-waqt li fit-tielet livell jintużaw kolonni ta' stil Korint. Ir-raba' livell imbagħad dak ta' fuq net ma fihx arkati, iżda hemm diversi twieqi. Il-Kolossew b'kollox kien jesa
50,000 spettatur. Id-dħul għall-Kolossew kien b'xejn, iżda n-nies kellhom ipoġġu skont il-grad li kellhom fis-soċjetà. L-aqwa postijiet għalhekk kienu dejjem ikunu riservati għall-imperatur, il-familja rjali, is-senaturi kif ukoll in-nobli. Fuq kollox fil-Kolossew kien isir ġlied bejn il-gladjaturi u anke bejn annimali feroċi. F'okkażjonijiet speċjali, il-logħob fil-Kolossew kienu jdumu ġimgħat sħaħ. F'Ruma kien hemm diversi skejjel tal-gladjaturi u nies li jippreparaw l-annimali għal ġlied propju fil-Kolossew. Post ieħor interessanti ta' żmien ir-Rumani fejn hemm fdalijiet importanti huwa Sabrata. Sabrata tinsab fil-Libja, ftit il-bogħod mill-kapitali Tripli. Ir-Rumani kienu ħadu dil-belt u komplew jibnu fuqha bejn is-snin 200 u 300 wara Kristu. L-attrazzjoni prinċipali ta' dal-post hija l-Anfiteatru Ruman li jinsab fi stat tajjeb ħafna. Illum dan it-teatru minn barra li huwa attrazzjoni turistika jintuża wkoll biex fih isiru kunċerti u rappreżentazzjonijiet oħra. Minn barra dan it-teatru, f'Sabrata fadal ukoll fdalijiet ta' banjijiet pubbliċi Rumani. Nistabu wkoll xi tempji, fontani u mużajk li mmorru lura għaż-żmien Rumani wkoll. Apparti Sabrata, insibu wkoll fdalijiet importanti Rumani ġewwa Kartaġni. Kartaġni fil-passat kienet inħolqot bħala kolonja li kienu waqfu l-Feniċi madwar 700 sena qabel Kristu. Kartaġni tinsab fejn illum hemm il-belt ta' Tunes. Dak iż-żmien il-Kartaġiniżi kienu bnew imperu qawwi li kien sar qawwa kbira fil-Mediterran kollu. Dan l-imperu tant kien qawwi li kien l-ikbar rivali tal-Imperu Ruman. Ir-riżultat ta' dan kienu fil-fatt il-gwerer puniċi bejn ir-Rumani u l-Kartaġiniżi. Hawnhekk ir-Rumani kienu rebħu u biex jassiguraw li Kartaġni ma terġax tikkompetilhom huma kkissruha. Barra minn hekk ir-Rumani qatlu jew ħadu lill-Kartaġiniżi kollha bħala skjavi. Wara l-gwerer puniċi, ir-Rumani mbagħad bnew fuq Kartaġni l-Antika. Iżda ġara li seklu wara, meta l-Għarab ħadu dal-post ukoll kissru dak li kienu bnew ir-Rumani, għalhekk illum fadal biss ftit fdalijiet ta' bini Ruman f'Kartaġni. Fost dawn hemm in-nekropoli li kien post ta' dfin. Fih mill-informazzjoni ta' fuq l-oqbra sirna nafu ħafna mill-istorja ta' dan il-post. Fadal ukoll xi oqbra, niċerċ, banjijiet, anfiteatru u anke xi akwedotti. L-aħħar post li ser nitkellmu fuqu jitratta dwar Alhambra. Ftit il-bogħod mill-belt Spanjola ta' Granada fuq għolja hemm il-kumpless tal-Alhambra. Dan il-kumpless jikkonsisti f'ħafna palazzi, fontani u ġonna. Il-kumpless tal-Alhambra bnewh biex jagħtu lill-bniedem idea ta' ġenna. Granada kienet bdiet tinbena mill-Visigoti sakemm fis-sena 711 wara Kristu l-Għarab kienu rebħu din il-belt u komplew jibnuha. Fis-sena 1030
sena wara Kristu, l-insara rebħu din il-belt. Iżda minflok keċċew lill-mexxejja Mori, ittollerawhom u ħallewhom jgħixu ġewwa Granada u anke ġewwa Kastilja. B'hekk dawn il-mexxejja Mori ma ħassewhomx medda u setgħu jibnu bla tfixkil. Kien hawn li Granada laħqet l-ogħla livelli fl-arkitettura permezz tal-kumpless tal-Alhambra. Il-kumpless tal-Alhambra fih diversi taqsimiet, fosthom il-Menxwar u s-Serello. Minn barra l-kumpless tal-Alhambra, Granada toffri wkoll attrazzjonijiet turistiċi oħra. Fosthom il-ħarem li fiċ-ċentru tiegħu kien hemm il-Lions Court, il-ġonna ta' Ġeneral Ife, kif ukoll il-fortizza ta' Al-Kazaba.